Avolja mill-oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista jrid jippreżenta kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd f'soċjetà li jimpurta. Kien ukoll f'dan il-kuntest u fid-dawl tal-isfidi li pajjiżna qed isib u se jkompli jsib ma' wiċċu fil-futur li ssib tħabbru responsabiltajiet ġodda għal membri tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Ek spjega l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt messaġġ imxandar fuq Net Television fejn spjega li l-intenzjoni tal-partit immexxi minnu li jara li bħala pajjiż sħiħ noħorġu minn din it-tempesta flimkien. Dan fil-waqt li appella biex naħdmu bħala nazzjon wieħed maqut u aktar b'saħħtu. Nifmu aktar minn qatt qabel il-valur ta' kwalità ta' ħajja aħjar. Il-valur ta' ħajja li mhix biss bbażata fuq il-konsum imma hija bbażata fuq il-valuri, fuq il-familja, fuq il-ħin, fuq is-solidarjetà, fuq l-abbiltà illi flimkien f'ambjent iktar nadif inkunu nistgħu noħorġu minn din it-tempesta flimkien. Adrian Delija qal li fit-tqassim ta' responsabiltajiet ġodda ta' priorità li żewġ emerġenzi li qed niffaċċjaw bħalissa, l-emerġenza tas-saħħa kawża tal-coronavirus u l-emerġenza marbuta mat-tibdil fil-klima. Żewġ emerġenzi li ma nistgħux indumu biex niddeċiedu dwarhom. Fl-istess waqt, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jrid jaħdem għat-tiġdid fid-dinja tax-xogħol bi-sfidi li kienu qed joqorbu lejna anke qabel il-coronavirus. Dan billi nwieġbu għall-evoluzzjoni li qed naraw isseħħ fl-impjiegi. Responsabiltajiet ġodda li anke jittrattaw it-tisħiħ tad-demokrazija, spjega l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Għax fil-waqt li f'pajjiżna din il-ġimgħa sal-ewwel pass grazzi għall-oppożizzjoni biex karigi kostituzzjonali ikunu approvati b'żewġ terzi tal-Parlament għad fadal xi jsir. Dan fil-waqt li jisset naraw sitwazzjoni ta' demokrazija medda fl-Ungerija. Fid-dawl ta' dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu talab lill Partit Popolari Ewropew biex tkun diskussa relazzjoni mal-partit fil-Gvern Ungeriż. Fuq kollox, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista se jkun qed jaħdem dwar l-isfidi moderni bħal l-abilità diġitali, it-turiżmu u anke l-ġlieda kontra l-faqar ta' kull tip. Sa dan it-tant u referaw wkoll l-isfidi marbuta direttament mal-coronavirus fejn qal li wara d-deċiżjoni għaqlija tal-emerġenza medika issa hu importanti aktar minn qatt qabel li nsegwu d-direttivi tas-Soprintendent tas-Saħħa Pubblika. Barra minn hekk appella biex naħsbu aktar f'xulxin għax minn barra l-coronavirus hemm min jinsab maħkum ukoll mill-virus tal-biża'. Ejja naħsbu f'xulxin. Ejja nieħdu l-iżbriga illi nċemplu l-ħbieb, illi nċemplu l-dawk partikolarment li nafu illi qegħdin id-dar u tajjeb li qegħdin id-dar u ma jistgħux joħorġu. Mhux bħala individwi biss, imma bħala pajjiż li konna l-abbiltà il-mezzi illi we care for each other. Dwar l-isfidi ekonomiċi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-kumpaniji huma nkwetati għax mhux jingħataw is-serħan il-moħħ bħalma l-pajjiż qed jingħata fejn jidħol l-aspett mediku. Għax bl-aktar minn 80 miljun euro li tal il-Vitals, il-gvern kienu kollu biex jgħin lil 100,000 ħaddiem li nesa pakket simili għal ta' dawk li ġew mejjuna. Meta tidħol l-ekonomija, irridu nifmu illi kull persuna, kull individu, kull familja, kull ħaddiem, kull negozju huwa importanti illi nħarsu lejh u naraw kif nistgħu ngħinu lilu. Inut li nitkellmu biss fuq iċ-ċifri tad-deficit, tas-surplus u tal-balance sheet tal-pajjiż jekk ma nifhmux kif irridu naħdmu flimkien biex ħadd ma jiġi minsi. Adrian Delija tenna li l-ingredient sigriet biex noħorġu minn din il-burraxka u li rridu naħdmu flimkien mill-aspett ta' saħħa daskemm mill-aspett ekonomiku.